Mela, se naqraw mill-littra lill-Ebrej, kapitlu 6, minn vers 9 sa 12. Imma maħbubin aħna persważi dwarkom minn ħwejjeġ aħjar, ħwejjeġ li appartienu għas-salvazzjoni għalkemm nitkellmu hekk. Għax Alla mhux inġust biex jinsa xogħolkom u li mħabba li wrejtu għal-ismu fil-li servejtu l-qaddisin u għadkom isservuhom. Ma nixtiequ li kull wieħed minnkom juri l-istess tħabbrik ħalli jasal għall-assigurazzjoni sħiħa tat-tama sa tmiem, sabiex ma ssirux indolenti jew għażiena, imma imitaturi ta' dawk li permezz tal-fidi u l-paċenzja jirtu l-wedi. Smajtu għadi l-għawa. Id-dinja waqfet monument għalija nfisha. Jinsab il-qrendi. U semmewh il-maqluba. Id-dinja tagħna taf tagħmel ħafna bużullotti, vera? U qalbna tuġana meta naraw u nisimgħu bil-konfużjoni u t-taħwit reliġjuż u kulħadd irid jesprimi l-fehma tiegħu. Għandna bil-Malti ngħidu mit-tmar, mit-kappestru, mit-bniedem mit-fehma u allura il-konfużjoni. Kollox jidher bil-maqlub il għaliex in-nies ta' midinbin ta' edewa Alla irridu jagħmlu fattihom. Aħna maħniex hekk u ma rridux inkunu hekk. Ma rridux inkunu hekk. Li kieku mhux għall-grazzja komuni ta' Alla li trażżan l-bniedem li jesprimi l-ħażen li hemm f'qalbu. Kieku l-ħajja fuq l-art issir insapportabbli. Appuntu għalhekk Alla għandu lin-nies fuq l-art biex iservu ta' melħ, biex nippreservaw il-valuri, biex nsemmaw leħinna, biex ngħidu niddikjaraw x'inhija r-rieda ta' Alla. Mhux għax aħna għandna raġun, ma kenniex raġun, imma Alla urina l-verità u ejjew ma nkunux beżana biex nesprimuha għaliex tibda tisma' illum nisimgħu illi n-nies jidolizzaw pereżempju l-annimali. Ma mbagħad joqtlu trabi fil-ġuf. Vera jew le? Joqtlu l-qaddisin ħajjin imbagħad jibnulhom monumenti meta jkunu mejtin. Iwarbu l-ikel mis-sema u jieklu l-irmiet, kif jgħid Iżajja. Jitilqu lil Alla u jippruvaw jissodisfaw irwieħhom bi bjar mxaqqin illi ma jistax ikun fihom ilma. Iħobbu d-dlam u jobodu d-dawl. Spiritwalment iħobbu d-dlam. Meta nqabdu f'xi dlam naf kif nitwerru mal-bniedem iħobb id-dlam. U ma jresaqx lejn id-dawl biex l-emejl tiegħu ma jkunux mikxufin. Il-nies tad-dinja jobodu lil-nies ġusti. Joboduhom. Konferma ta' dan għandna l-ktieb tal-Proverbji 29 vers 29 fejdilna illi il-bniedem ħażin jistkerħuh il-ġusti. U min jimxi rett jistkerħuh il-ħżiena. Taraw li hemm dal-konflitt. Il-ġust ma jara ebda pjaċir fin-nies inġusti. U n-nies inġusti ma jaraw ebda pjaċir fih. Il-nies tad-dinja, is-soċjetà bil-raġuni hija maqluba il għaliex jarmu l-ġenwin biex jilqgħu il-fals. Ġesu nnifsu jgħid lin-nies ta' żmienu jgħidilhom jiena ġejt fisem missieri u ma tilqgħunix. Ġejt fisem missieri u ma tilqgħunix. Jekk ħadd ieħor jiġi f'ismu, il dan tilqgħuh. U appuntu għalhekk hawn tant konfużjoni għaliex jinqala profeta fals in-nies tisimgħu. Ġesu ġie fisem missieru u intom ma tilqgħunix. Il-dinja hija maqluba għaliex finalment anke jirremettu l-kelma tajba tal-Alla dawk in-nies li jkunu influwenzaw ruħhom il-kelma tajba tal-Alla. U jkunu impressjonati biha, finalment ukoll jirremettuha. Fuq hekk kellimna l-ġimgħa l-oħra, il-Bibja sejħilhom appostati, nies li irċivew il-verità intellettwalment jafu x'in il-verità però mbagħad jarmuha. Mhix dinja maqluba din. L-apostat huwa l-għar fost il-mitlufin kollha għaliex
kellu l-opportunità, ingħatatlu l-verità u dik il-verità rrofta. Kien tant viċin u frattant issa huwa tant imbiegħed. Ta' l-impressjoni li qed fis-saltna talla, però attwalment kien għadu barra minna. L-awtur lill-Ebrej bil-qalb pastorali tiegħu kapaċi wkoll jitkellem ibes. Meta jkollu bżonn jitkellem ibes u jwissi. U dan għamlu għaliex kien konvint illi il-folots jagħtu prova li hemm il-ġenwini. Il-ġimgħa l-oħra rajna dak il-pass qalil fejn jgħidilna li huwa impossibbli li wieħed ikun imdawwal imma jekk jaqa' impossibbli terġa' tġeddu għall-indiema. Imma qed jgħidilna illi intom maħbubin aħna persważi dwarkom il-ħwejġ aħjar. Jaf li għalkemm il-folots ċertament hemm ukoll il-ġenwini. Grisostmu il-famuż predikatur Grieg fuq dak il-pass tqil jgħid hekk ara. Jgħid aħjar inwerwirkom jien bil-kliem milli talu intom fl-emil. Ġifieri għandna dik it-twissija li hija diffiċli anke biex tifhimha. Però frattant hija twissija serja u tajb li nagħtu kasa Alla qed iwerwirna sabiex ma nagħlux fl-azzjoni, sabiex ma nkunux aħna Alla ħares qatt bħal dawk in-nies illi pretendew li huma ġewwa mentri kienu barra u mbagħad inkixfu. Bħalma tajt folk song Amerikana, Lord, I want to be a Christian in my heart. Kemm sabiħa sempliċi, kemm sabiħa l-awtur lill-lut hekk iridna nkunu. Mhux li nidru, mhux li nkunu magħrufa minn ħaddieħor bħala Kristjani Evanġeliċi, imma li ta' bilħaq fil-qalb tagħna inkunu ta' bilħaq nappartienu għal Sidna Ġesu Kristu. Mulej għamilni Kristjan f'qalbi. Differenza enormi ġvera, differenza enormi. Allora l-awtur hawnhekk f'dan l-istadju kruċjali tajjeb irid ifarraġhom lill-uliet Alla. Il-dawk li huma ġenwini tajjeb, il-dawk li Alla sejħilhom u issa jinsabu fis-saltna tiegħu irid jikkonfortom. Araw daqsxejn il-lingwaġġ tiegħu. Imma maħbubin aħna persważi dwarkom minn ħwejġ aħjar. U ħwejjeġ li appartienu jew li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni għalkemm nitkellmu hekk. Tkellimna jibes qed jgħid. Imma rigward tagħkom aħna persważi konvinti li intom ta' bilħaq nies salvati. U allura l-awtur qiegħed isejħilhom maħbubin. Hija huwa titolu sabiħ ħafna da. Agapetoi. Maħbubin. Nafu aħna bħala bnedmin meta raġel ħobb il-martu, il-marra tħossa raġina vera, jew l-uliet jafu li huma maħbubin mill-ġenituri jew viċeversa, l-imħabba hija xi ħaġa tremenda. Però maħbubin hawnhekk, imma maħbubin aħna persważi dwarkom ħwejġ aħjar, maħbubin minn min? Ċertament maħbubin minn Alla. X'differenza vera? Jiġifieri diġà hija barka tremenda meta tkun maħbub minn bniedem bħalek, aħżiż għalik, li hemm dik ir-rabta bejnietkom. Dik ir-rabta emozjonali li tagħmlu l-ġid li xulxin hija barka tremenda. Aħseb wara maħbubin minn Alla. Ġwanni affaxxinat jgħid araw bliema mħabba ħabna l-missier li nsejħu li Alla. U għadu ma dersa nkunu ma nafu li meta jidheru Ġesu aħna nkunu bħalu għax naraw kif inhu. Ġifieri l-mħabba Alla twassalna għal tmiem illi Alla iffissa għalina. Alla identifika ruħu mal-ġid etern tal-mażulin tiegħu. U bir-raġun il-Bibbja sejħilhom il-maħbubin ta' Alla. Alla li għandu mħabba ġenerali l-ħlaq tiegħu kollha, l-umanità kollha, lejn il-bejjem, lejn il-ħolqien tiegħu, Alla hu tajjeb fil-li jagħti n-nifs u l-ikel u x-xemx u x-xita barkiet ġenerali kulħadd, però hemm dik li mħabba mbagħad partikolari, dik li mħabba speċjali li bija wieħed jitwassal
għal glorja tas-sema. Wieħed li mhu xejn li f'kandidat xieraq tal-infern, Alla jpoġġih fuq it-tron miegħu fis-smawiet, identifikat miegħu. Jiena ktibtek kara l-għan ta' kull ma jeżisti u l-glorja tal-Alla nnifsu li jagħmel kollox. Ċertament dina nirrepetuha għaliex hija verità ta' bilħaq qawwija, importanti. Irrida tkun manifestata Alla l-glorja tiegħu, irrida tkun magħrufa, ammirata u adorata minn kulħadd. Ekku, imma aktar minn hekk, billi Alla fissa mħabtu fuq il-bnedmin, volontarjament rabat l-għena finali tiegħu ma' tagħhom. Ippruvaw waħsbu ftit, Alla rabat l-għena, l-feliċità, l-kuntentizza tiegħu ma' tagħna. Ma' uliedu li bħalissa għadhom għaddejjin minn dan il-ħafna provi, minn din it-triq dejqa, mill-persekuzzjoni, mill-afflizzjoni, mill-oppożizzjoni tad-dinja. Alla rabat l-għena finali tiegħu ma' tagħna. Alla hu missier li jħobb il-uliedu, m'għandniex dubju. Alla hu wkoll raġel li jħobb il-martu. Min natura ta' dawn ir-relazzjonijiet. L-għena tal-Alla ma tistax tkun kompluta qabel ma jara l-maħbubin tiegħu finalment meħlusa mill-gwaj, meħlusa minn kull saram, sew fiżiku kif ukoll spiritwali. Jekk għandek missier tal-affarijiet tiegħu u jara li t-tfal tiegħu qegħdin jitkesħu jew qegħdin diżobbedjenti, jara kif jagħmel biex iġibhom f'posthom dak il-missier għax huwa missier tajjeb. Alla huwa missierna. U allura jinsab involut magħna, ħaġa waħda magħna, intrabat magħna patt solenni, patt infallibbli sabiex u jkun totalment ferħan meta aħna nkunu totalment ferħana miegħu fis-smawiet. Alla kien ħini mingħajr il-bniedem qabel ma ħalaq il-bniedem. Alla huwa ħini fih innifsu. Alla huwa l-imbierek, kuntent fih innifsu. Frattant billi jrid isawab imħabtu fuq midinbin partikolari bl-għażla ħielsa tiegħu minn ma kien sfurzat minn ħadd. Mu issa jkun ħini perfettament qabel ma jkun ġabar lil kull individwu magħżul tiegħu fil-ġenna tiegħu. Effettivament irriżolva jew iddetermina illi għall-eternità kollha l-feliċità tiegħu tkun kondizzjonata fuq tagħna. Alla isalvana għall-glorja tiegħu ċertament, iżda wkoll għall-kuntentizza tiegħu. U hawnhekk nibdew nifhmu meta Ġesu qal li jkun hemm ngħidilkom jien li jkun hemm ferħ fis-sema quddiem l-anġli tal-Alla qal midneb wieħed li jindem. Aktarx minn għal 99 minn għandhom bżonn indiema. Il-ferħ ta' minnu dak ċertament huwa tal-Alla nnifsu. Illi wieħed individwalment lil nies li jafhom bisimhom li huma miktubin fuq il-pala ta' jdejh, li huma miktubin fuq il-ktib tal-ħajja, esprimija kif trid. Alla se jkun, Alla ċertament jifraħ u jitenna għal kull wieħed li jiġbor u jpoġġih fid-direzzjoni tal-ġenna. Ġuda l-Apostlu wkoll jgħid issa lil dak li kapaċi jħariskom it-tiġrif u jqiegħdkom quddiem il-preżenza tiegħu ferħ kbir. Il-ferħ huwa tal-Alla. Alla li beda dan ix-xogħol tiegħu fina mhuwiex se jkun sodisfatt qabel ma jtemmu, qabel ma jipperfezzjonah, qabel ma l-Knisja tiegħu tkun miġbura minn kull ġens u tribù u poplu u l-sien mad-dinja kollha tul il-ġenerazzjonijiet kollha. U allura il-ħsieb dan il-ħsieb l-aħwa huwa ta' bilħaq li lien mill-fehma tagħna ma nistgħux nikkomprendu kif Alla rabat il-feliċità tiegħu ma' tagħna. Rabat il-barka tiegħu ma' tagħna. Hija xi ħaġa inkredibbli imma hija vera. Tanti profonda u tanti sublimi l-imħabba ta' Alla lejna il-bnedmin. U għalhekk bir-raġun l-unika darba hawnhekk fl-ittra kollha fell-awtur isejħilna maħbubin. Għax għandna bżonn nkunu persważi li aħna il-maħbubin tal-Alla. Araw x'differenza tagħmel l-aħwa individwu li jaf li hu maħbub. Min jaf li mhux maħbub idaħħal pett id-dar. Verew le, jara
kif ħajsib daqsxejn għożza, daqsxejn attenzjoni mingħand ħaddieħor. Aħna l-maħbubin ta' Alla li huwa infinit fil-ħniena, fit-tjieba, fis-sabar, fil-paċenza tiegħu. Kemm din il-verità għandha tintroduċi rivoluzzjoni sħiħa fil-ħsieb tagħna. Aħna l-maħbubin ta' Alla. Maħbubin ukoll individwalment, mhux bħalli kieku bla doċċ Alla għażel il-dawn u mhux il-dawn. Individwalment Alla jafna bisimna. Ġesu jgħid hija naf in-naċ tiegħi, nafhom bisimhom, noħroġhom u jimxu warajja. Vers 11 jgħidilna imma nixtiequ li kull wieħed minnkom. Importanti dak l-individwaliżmu bibliku joġobni tant affaxxinanti. Meta kont żgħir jiena kont għadni żagħżugħ, kont naqra l-Bibja u kont niġi f'xi ġenealoġija fit-Testament il-Qadim aqbes. Dawn l-ismijiet kollha aqbes. U mbagħad niġi għat-tislijiet ta' Pawlu kważi wara kull ittra tiegħu aqbes, mhux importanti. Importanti għaliex Alla interessat minn bnedmin li jafhom bisimhom. Tiftakru il-każ ta' Neħemija, il-ħaddiema li kellu miegħu jibnu s-swar ta' Ġerusalem u jagħti lista kontra lista dawk huma eżis għal Alla. U x'inhu dak il-ktieb l-aktar teoloġiku, l-aktar tqil, l-aktar peżanti fil-Bibja kollha? Litra lir-Romani. Kif tispiċċa litra Romani? Tispiċċa b'kors sħiħ ta' ismijiet. Kors sħiħ ta' ismijiet. Pawlu jaqbad iselli għal nies li hu kien jafhom, li kien jaf li qegħdin f'Ruma. U jselli għalihom. Isemmi 35 isem. Julia, Nereus, Epanetus, Aquila, Prisca, Aristobulus, Herodion, Narcissus. Eżis għal-mulej. L-Rufus, sellu li għal-Rufus. Il-maħtur fil-mulej. Dak il-partikolarizmu. Il-ħaġa individwali. Alla jafna bisimna, jaf id-dħul u ħruġ tagħna, jaf minn xi ħaġa għaddejjin. Il-Mose għallu jiena nafek bismek. Alla jaf il-kulħadd bismu. Ma xi tfisser din allura? Alla jaf id-dettalji kollha ta' kulħadd. Imma meta fl-Esodu 33 vers 17 jgħid il-mulej għal Mose nagħmel dan ukoll li inti qed tgħidli. Għax int ħsibt ħniena qudiemi u nafek bismek. Nafek bismek. Alla jiffoka l-imħabba tiegħu lejja. Li jien nkun kapaċi ngħid bħala Apostolu Pawlu jiena msallat ma' Kristu ma' dan kollu jien ngħix, mhux jien, ma' Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li sta ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħabni. Li ħabni. U tali hu nnifsu għalija. Ċertament Ġesu tali hu nnifsu għall-Knisja kollha tiegħu. Imma kemm hija sabiħa, kemm hija affaxxinanti li jien kapaċi ngħid Kristu ħab lili u tali hu nnifsu għalija. Individwalizmu. Alla jrid illi il-kol kemm aħna naslu għal dik il-maturità tal-fidi illi hu iddetermina illi ċertament għad ikollna. Però rridu iva, rridu nikkoperaw mal-grazzja t'Alla. Rridu nitlu f'dan il-kurrent tal-imħabba t'Alla. Alla li jafna bisimna, mhux numru. Il-gvern jafna b'numru tal-identità. Tifhem? Imma Alla jafna bisimna. Differenza kbira. U allura l-awtur għadu kif ċanfar lil ċertu nies u kixifhom u wera il-periklu estrem tagħhom. Jekk wieħed jara fil-verità mbagħad vilment b'tostaġni apposta iwarrab dik il-verità jarmija jgħidilna li huwa impossibbli li treġġgħu lura l-indiema, però intom mhux hekk jgħidilna. Intom maħbubin aħna persważi dwarkom dwar ħwejjeġ aħjar li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni. Allura l-awtur irid jassigura illi uliet Alla ma jinfluwenzawx irwieħhom bl-iskandli qudiemhom. U għandna skandli. U nisimgħu stejjer mhux biss lokalment
ta' nies li darba kienu magħrufin bħala Kristjani missa skandlu kbir ġara. L-awtur ridna illi neċċellaw, illi nkunu l-aħjar mill-li qatt konna qabel. Illi ma niqfux, ma nejjewx. U ma nejjewx fit-tlet oqsma prinċipali. Fil-fidi, fit-tama u l-imħabba. Dawn it-tlieta aħna nsejħulhom il-virtujiet teoloġiċi. Il-virtujiet importantissimi li kull Kristjan irid jassigura ruħu illi huwa sod fihom. Fidi, tama, imħabba. L-Apostlu Pawlu jgħid issa fadla dawn it-tlieta. Wara li ddiskuta problemi ta' abbuż ta' doni spiritwali, l-profezija u l-ilsna fil-Knisja ta' Korintu kellhom din il-craze li jitkellmu bl-ilsna. Għall-inqas kellhom id-don ġenwin tal-ilsna. Llum fil-moviment karizmatiku hemm ukoll din l-istess craze li saħansitra jgħalmuk kif titkellem b'sillabi bla sens fi klassijiet apposta. Ġifieri qegħdin nikkonċentraw fuq dak li huwa importantissimu il-fidi it-tama l-ħabba, jew l-attenzjoni tagħna hija mixħuta fuq affarijiet oħra. Pawlu jgħid li kieku għandi d-don tal-profezija u għandi il-kapaċità nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli, ma mbagħad m'għandix imħabba, jiena ħankun qisni ċimblu iżarzar. Ħankun indarras quddiem in-nies. Mingħajr imħabba m'aħna xejn. Tal-awtur li stess ħaġa jridna li aħna nkunu issudati fuq dawn it-tlet pilastri, tlet kolonni illi ebda Kristjan ma jista' jkun b'saħħtu mingħajrhom. Pawlu l-Apostlu f'littra lil Kolossin jgħidilhom hekk jgħidilhom aħna niżżuħħaj l-Alla u missier Sidna Jesu Kristu. Billi nitolbu dejjem għalikom għax smajna isimgħu bil-fidi tagħkom fi Kristu Ġesu, fidi ċċentrata fi Kristu. U bl-imħabba li għandkom għal-qaddisin kollha, ġifi għal xulxin dik l-imħabba fraterna, minħabba tama li għamerfu għalikom fis-smewiet. Meta wieħed għandu dawn it-tlet virtujiet u warrik fihom ċertament ikun qabad it-triq għas-suċċess. Ikun qabad it-triq illi ħattu xejn ma jkun jista' irredu minnhom. L-ewwel ittra Tessalonkin tgħid l-istess ħaġa niżżuħħaj l-Alla kull ħin għalikom billi nsemmukom fit-talb tagħna u niftakru bla jedu fil-ħidma tal-fidi tagħkom, fit-taħbit tal-imħabba u fis-sabar tat-tama f'Sidna Jesu Kristu. Kemm il-darba l-Bibja tirrepetu ruħha meta l-affarijiet huma importantissimi. It-tieni ittra lit Tessalonkin. Pawlu jgħid l-istess ħaġa, għandna dejjem niżżuħħaj l-Alla għalikom ħuti. Kif nuxiera, għaliex il-fidi tagħkom qiegħda tikber bisħieħ u l-imħabba ta' kull wieħed minnkom qiegħda toktol lejn xulxin. Mhux biss li jkollna l-fidi tagħmel mħabba, imma li nkunu qegħdin noktru. Inkunu qegħdin niżdiedu fihom. Ma noqogħdu attenti li ma neħlux. Ma niqfux. Għaliex għax Alla jista' jkabbar kull ġid spiritwali fina. Qatt ma nistgħu nkunu jew ngħidu imxejt biżżejjed u issa se nieqaf. Alla jgħidilna l-awtur jgħidilna illi Alla mhuwiex inġust biex jinsa xogħolkom u l-imħabba li wrejtu għall-qaddisin, li wrejtu għall-ismu skużawni, filli servejtu l-qaddisin u għadkom isservuhom. Alla mhuwiex inġust. Kemm hija sabiħa din? Alla mhuwiex inġust. Kif jaħsbu xi wħud u kif jikkritikawh xi wħud fil-bluwa estrema tagħhom. Alla jaf id-dawk li ma tiegħu. Verew le, Alla jafhom. U allura l-awtur qed jgħidilna li Alla fil-waqt li jiġġudika lil-fals u jesponieħu jikxfu. Alla ċertament għandu għal-qalbu, għandu eżies għalih il-dawk li huma ġenwini, il-dawk li huma reċipjenti tal-ħniena tiegħu. Vera? Fil-kredu aħna x'ngħidu, Alla li jippremja t-tajbin u jikkastiga ħżiena. Alla li jagħmel distinzjoni, Alla li jaf id-differenza bejn Abel u Kajjin.
ma kienux li kienu waħwa tal-istess ġenituri, però differenza. U qabel il-ġust u liħor l-apostat. Alla jagħmel differenza bejn Mosè u Faraun. Alla jagħmel id-differenza bejn Pietru u Ġuda l-Iskarjota. Meta nitkellmu u nirraġunaw mhux kulħadd midneb, le. Il-Bibja ma tirraġunax hekk. ċertament ma nistgħux ninħelsu totalment minn kull tfixkil ta' tnub. Però hemm differenza u Alla jarafha dik id-differenza. Pietru apostlu jgħid jekk Alla ma frankajx l-anġli li dimbu, imma xeħithom fl-abbissi tal-infern. U lanqas franka l-bliet tal-wita, Sodoma u Gomorra. Imma ħeles il-Lot. Qabel ma qeret il-belt, għaraf il-Lot u l-familja tiegħu kellhom jinħarġu qabel ma ġudika il-dawk il-bliet. Alla jagħmel distinzjoni jaf il-dawk li huma tiegħu. Jaf il-dawk li huma tiegħu. U allura Alla mhux inġust biex jinsa it-taħbit tal-imħabba tagħkom. Ħanibdew minn din l-imħabba. L-imħabba. Biex narfu x'inhi ta' bilħaq il-mogħdija għas-suċċess. Għaliex illum nisimgħu ħafna tagħlim stravaganti u eċċentriku u basta jgħidu xi ħaġa ġdida. Aħna ma jgħidux nisimgħu affarijiet ġodda. Jgħidu nisimgħu affarijiet li Alla ilu ħafna laqalhom u jridhom li jkunu repetuti fedelment fil-kongregazzjonijiet tiegħu. Għaliex l-imħabba fuq kollox. Alla mhux inġuż biex jinsa xogħolkom u l-imħabba li wrejtu għal ismu. L-awtur qed jgħidulhom isma' intom ġenwini. Araw l-imħabba li intom esprimejtu ma' xulxin, servejtu lil xulxin, għandkom jimpurtawkom minn xulxin. L-imħabba fraterna Ġesu jgħid illi bekk id-dinja taraf illi intom ta' bilħaq ix-xibli tiegħi meta għandkom l-imħabba lil xulxin. Ġwanni illi sema lil Ġesu dakinhar jitkellem fl-ittra tiegħu jgħid preċiżament l-istess diskors fejn jgħid illi kull min għandu l-ġid ta' id-dinja imma mbagħad jara l-ħuħ fil-bżonn. U jwarrab il-ħniena ta' qalbu għalih kif tista' l-imħabba ta' Alla tagħmmar fih. U li diżżar ħa ma nħobbux bil-kliem u lanqas bl-ilsien imma bl-emil. U tassew bl-emil u fil-verità aktar tard fl-istess sittra jgħid f'dan qiegħda l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma xu ħabna. L-inizjattiva kienet tiegħu Alla li beda dax-xogħol ta' jeffina. Alla li spjegana x'il-imħabba, Alla li tagħna esibizzjoni tal-imħabba tiegħu fuq il-Kalvarju, tagħna l-istess ibnu. Bagħat l-ibnu biex ikun il-propizjazzjoni għal dubietna, biex bih bis-sakrifiċċju tiegħu l-għadab tal-Alla, l-għadab ġust tal-Alla. Illi kien fuqna maħabba dnub, jitneħħa, jitwarrab, u Alla jkun jista' jilqana fil-favur tiegħu, allura maħbubin. Jekk Alla ħabna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Tinnutaw għal darb'oħra iżda jħinna maħbubin. Min hu maħbub minn dik l-istess imħabba jirċievi se jgħaddiha wkoll lil ħaddieħor. Kif tħobb billi servi? Għalilhom hawnhekk illi intom servejtu lil xulxin. Meta Pietru waqa' serjament u Ġesu wara li kellu kolazzjon miegħu u ma' 6 disċipli oħra, Ġesu ħadu fil-ġenb il-Pietru għallu x'mun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Jekk tistudja fil-Grek, Ġesu qed jirreferi għall-lodot tas-sajt tiegħu. Ix-xbieki, id-dajsa li kien ilu lejl sieħ jipprova jaqbad il-ħut minn fuqha. Tħobbni int aktar minn dawn? U Pietru qal mulejn taf naħobbok. Ġesu t-tieni mistoqsija tiegħu kienet x'mun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn tħobbni int? Daqshekk, tħobbni int? Pietru qallu mulejn taf naħobbok. Għat-tielet darba Ġesu reġa' qallu apparentament ma kienx konvint mit-tweġiba tiegħu. X'mun bin Ġwanni? Tħobbni int? U Pietru qiegħla iddispjaċih għall-mewt. Meta Ġesu għat-tielet darba saqsi x'mun bin Ġwanni? Tħobbni int? X'kienet ir-risposta li Ġesu ta' kull darba li Pietru qallu mula jinħobbok jiena? X'kienet ir-risposta tafu? Ir-rannaġġ tiegħi. Ħuħsib il-ħrief tiegħi. Wieħed mill-aħjar modi kif aħna nuru mħabba lil xulxin
Mhux li ntabtbu fuq dar xulxin u nbusu lil xulxin u nitgħanqu dar. Forsi hemm posthom ukoll. Billi mara tilqa' lil mara oħra bbewsa fil-knisja, iva għala le. Però aħjar mod huwa billi aħna jkun jimpurtana spiritwalment minn xulxin. Jekk wieħed qed jiżbalja, jekk wieħed ħareġ barra mit-triq, bired, sar tikkan differenti. Illi nkellmuh, nagħtuh dik il-kelma ta' inkoraġġiment, ngħidu li qed nitolbu għalih u titlob għalih fil-fatt. Illi aħna nieħdu ħsieb xulxin membri ta' xulxin, membri fil-istess ġisem. Dik hija l-ewwel linja fil-modija tagħna għas-suċċess. Fl-ittra lill-Ebrej stess, l-awtur tagħna aktar tard jgħidilna illi intom ftakru fil-jiem ta' dari li fihom wara li kontum dawlin soffrejtu taqbida kbira ta' tbatijiet. Xi drabi kontum magħmulin bħala wirja sew bit-tajjir u kemm bin-niked, xi drabi wkoll mxerkin ma' dawk li kienu fl-istess qagħda tagħkom. Kienu taw prova li huma ġenwini fis-sens li feċċew u ożew il-xulxin u ħabbew il-xulxin. Kapitlu 10 vers 27 jgħidilna li ħudu ħsieb xulxin biex titħeġġu fl-imħabba u fl-għamil it-tajjeb. Kif nista' nieħu ħsiebek jekk jiena infalli mill-laqgħat tal-Knisja li jsiru regolarment? Għandna nkunu orgoljużi, għandna nkunu żelużi biex nagħtu s-sem tagħna il għaliex it-taqbida hija qalila u l-perikli huma kbar. L-ewwel waħda l-imħabba. It-tieni it-tama. It-tama, il-konfidenza fir-ruħ illi fl-aħħar mill-aħħar l-istorja tagħna se jkollha tmiem sabiħ. Minkejja l-afflizzjoni u minkejja l-provi fl-aħħar it-tmiem se jkun favorevoli. Alla impossibbli li jħalli l-weda tiegħu taqa' mal-art. Il-kelma tiegħu ma tistax tfalli. U allura bit-tama jien ma ngħidx forsi, jew naħseb, jew jista' jkun, imma jien konfidenti, ċert, daqskemm jien ċert li Kristu tqajjem minn bell-imwiet u għat-tama tiegħi. Pawlu kisa jaħlu, Kristu Ġesu it-tama tagħna. Hemm bżonn tkun issudata. Diġà l-awtur lill-Ebrej jgħidilna illi aħna id-dar ta' Kristu jekk inżommu sħiħ il-fiduċja u l-ferħ tat-tama tagħna qawwija sal-aħħar. Trid li kollok suċċess, żomm it-tama tiegħek, il-konfidenza tiegħek fi Kristu Ġesu tħares lejn ħaddieħor. Ħaddieħor jista' biss jiddiżappuntak. Fi Kristu Ġesu hemm blata solida, blata assigurata, ankra stabbli għar-ruħ. U allura l-awtur jgħidilna li għandna nħabirku, għandna nirsistu. Li nagħmlu l-almu tagħna biex dik it-tama tkun ċerta. Kif nistgħu nqawwu t-tama tagħna? Billi nużaw il-mezzi li għaletina. Ħansemmilkom tlieta prinċipali, it-talb. Illi privatament mal-aħwa nitolbu, infittxu lill-Alla, nersqu l-tron tal-grazzja tiegħu it-talb, il-qari meditattiv tal-Bibja. Taqrawx il-Bibja qiskom qegħdin top gear, illi ma jeħel xejn. Aħjar timmedita fuq vers wieħed u tara kif japplika għal ruħek, għas-sitwazzjoni tiegħek. Ukoll ix-xirka tal-aħwa importantissima. Xuħut minn dawn in-nies li l-awtur kitbilhom għallhom biex ma jittraskurawx li jiltaqgħu flimkien bħal ma jaddraw ta' xi ħut. Minn kmien ġifier kien hemm aħwa li ħasbu li jistgħu jgħaddu mingħajr l-inkoraġġiment tal-aħwa. Ma nistax naffordjaw li nkunu indolenti sejħilna. Indolenti għażiena. Dak l-ispiritu mitluq vers 12 sabiex ma ssirux indolenti. Ma ssirux merħija. Imma nkunu aktarx bħal dak l-atleta, trenjat, eżerċitat, lesta t-tiġrija. U mhux se jieqaf nofs triq
Ma jibqa sejjer mhux 100 metru, il-maratona sħiħa sa tmiem. Mela, imħabba tama fidi. Vers 12 jgħidilna sabiex ma ssirux għażiena imma imitaturi ta' dawk li permezz tal-fidi u l-paċenzja jirtu il-wedi. Il-fidi tfisser il-fiduċja tagħna. F'min hi l-fiduċja tagħna? Il-fiduċja tagħna hija f'All-Omnipotenti, Alla Trinità, li huwa s-Salvatur tagħna. Alla l-Missier li ppjana s-salvazzjoni tagħna mill-eternità, Alla l-Iben li kisebilna bil-ħlas ta' ħajtu stess, is-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib, l-Ispiritu Santu illi jagħtina l-ħajja spiritwali illi ilaqqamna fi Kristu. Fi kliem tal-Bibbja iwellidna mill-ġdid. Jagħmilna membri ta' Kristu. Il-fidi tagħna f'Alla Trinità niddependu fuq. U allura bekk aħna naslu biex insarfu il-weda divini. Il-weda divina. Hemm ħafna wedi, ċertament, hemm mijiet ta' wedi fl-Iskrittura, mijiet ta' wedi, illi il-koll isibu liva u l-amment tagħhom fi Kristu. Ma kollha jgħoddu għalina. Però kultant il-Bibbja titkellem dwar il-weda. Il-weda, bħalli kieku hemm weda waħda illi Alla tagħna. X'inhija il-weda tas-salvazzjoni? Il-weda tas-salvazzjoni li tiġbor fija d-dikjarazzjoni tal-Alla jiena nkun Alla tagħhom u ma jkunu il-poplu tiegħi. Ma nistgħux nifhmu il-grandjożità ta' din il-weda. Li Alla jkun Alla tagħna. U allura Alla fil-qawwa, fil-erf, fil-ħniena, fit-tjieba tiegħu u Alla għalina, Alla tiegħi. Naslu biex iva insarfu il-weda divina. Nies qabilna, nies tal-ġenerazzjoni tabel hekk għamlu. Għad naslu f'kapitlu 11, fadlinna ftit għal kapitlu 11. Però meta naslu għal kapitlu 11, l-awtur jieħu l-ħin tiegħu u jfissilna x'inhi għad il-fidi li qed neżortakom biex tibqgħu teżerċitawha fil-mulej Ġesu Kristu, is-sommu saċerdot tagħna, il-qasis il-kbir li daħal fis-smewiet b'sakrifiċċju wieħed illi ma jirrepetix ruħu. Qassis il-kbir huwa ħaj li qed jinterċiedi għal niesu. X'inhi għad il-fidi? Jgħidilna li l-fidi hija l-assigurazzjoni, iċ-ċertezza tal-ħwejjeġ li aħna nittamaw fihom. U allura jagħtina bħalli kieku iddaħħalna fil-Hall of Fame ta' nies qabilna, nies mill-antik illi imxew dill-istess modija ta' fidi bħal mallum qegħdin nimxu aħna. U jsemmi, għoddejthom dal-għodu, isemmi 16 il-persuna fosthom żewġ nisa, Sara u Rahab, illi imxew il-mixja tal-fidi qabilna. U da isemmihom kollha u magħhom ħafna nies oħra jsemmi l-profeti, ma għadx isemmihom kollha bisimhom. U jsemmi nisa li rċevew l-uliedhom lura mill-imwiet u nies li kienu mħanxrin minn nofs, li ġerrew fid-deżerti, kienu jgħixu fl-erjen li d-dinja badithom minħabba l-fiduċja tagħhom f'Alla. U jsemmihom kollha biex jgħidilna ħarsu lehom. Dawn ġrew il-ġirja qabilkom, għamlu issa l-istess ħaġa. Ma ssirux għażiena imma timitaw il-dawk li permezz tal-fidi u l-paċenzja wirtu il-weda. Wirtuha. Issa hija tagħhom permezz tal-fidi, vera? Permezz tal-fidi. Illi nimitaw nies li huma aħjar minna, aktar avvanzati minna spiritwalment, hija regola fil-Bibbja. Pawlu kemm il-darba jgħid lin-nies li qbilhom. Kunu xbħulili bħalma jiena nixbaħ il-Kristu. Illi kollna modelli nies illi nistgħu ħarsu lihom u ngħidu hekk irid nkun jien. Fil-fermezza tiegħi, fil-mħabba tiegħi, fil-fedeltà tiegħi li Alla, u għandi diversi jiena. Mhumiex Maltin, imma li inħares lihom bħala modelli għal fidi tiegħi. U intom tridu tagħmlu l-istess. Qisu però li l-modell tagħkom jew l-modelli tagħkom ikunu jonoraw lil Kristu Ġesu. Il-għaliex meta aħna għandna modell u qegħdin nikkupjawh, qegħdin infittxu nimitawh, navvanzaw. Li meta lil ħaddieħor, pereżempju awtur, jiena ħobb nikteb. Imma kif żviluppa dan il-talent fiha li nikteb u nippubblika l-kodba? Kif? Għax jien mindu kont ċkejken inħobb naqra.
inħobb naqra, niftakarni kont tifel ċkejken noħroġ bil-ktib tal-Lady Bird, kont inġemma 18 BA biex imburan tal-isfar u nixtri ktib tal-Lady Bird kull xahar. Kont inġemma l-flus apposta biex tixtri l-kodba. Il-qari nħobbu allura għax iħin kollu nimita minna ma kont naf ħafna drabi. L-awturi sirt naf nikteb. U għallu dik it-tifla, dik ix-xebba illi qed tipprepara żwieġ kif l-aħjar li titgħallem is-sajjar. Mhux billi tqatta' ħin man nanna ġolina fil-ċina u titgħallem tagħmel mhux biss froġa ma ikel aktar komplikat ta' fenna fiera xi kannelloni jew xi bekk nitgħallmu billi nagħmluha ma' nies aħjar minna u nikkupjawha. Kif tallimt impitter jiena? Kont nikkopja lil Van Gogh, ilu mejjed 150 sena, imma kont nara l-istampi tiegħu bid-daqqiet tal-pinzell u kont nipprova nagħmel l-istess. U tallimt impitter. U intom tridu tagħmlu l-istess. Bħala Kristjani l-awtur lil-Lut jgħidilna kapitlu 13 vers 7. Ftakru f'dawk li għandhom seta' fuqkom u x'għandrulkom il-kelma tal-Alla, ixbħuhom fil-fidi tagħkom. Ixbħuhom! Jekk huma lesti li jsofru u jagħmlu ċertu sagrifiċċji sabiex ikunu leali lejn il-mulej, għamlu bħalhom. Jekk huma tant devoti lill-Iskrittura u ħsibhom biex jaqrawha u jirriflettu fuq, għamlu bħalhom. Jekk huma jisibu l-ħin biex iservu lin-nies mingħajr ma jippretendu ebda kumpens, għamlu bħalhom. Ixbħuhom fil-fidi tagħkom billi tħarsu lejn it-tmiem tal-ħajja tagħhom. Pawlu jgħid lit-Tessalonikin, intom sirtu tixbħu lilna u lil-mulej. Billi rċivejtu l-kelma tal-Alla bl-afflizzjoni, però bil-ferħ ukoll tal-Ispiritu Santu. Fil-pellegrinaġġ tagħna sakemm naslu fil-mistrieħ finali neħtieġu is-sabar. Semmejna il-fidi, it-tama u l-imħabba. Dawn it-tlieta l-aħwa, meta teżerċithom, meta tkun sinjur fihom, għajduli, x'jirrendulek materjalment, x'jirrendulek finanzjarjament. Il-kont tal-bank tiegħek se jeħxen billi inti tafda falla, billi inti tittama fih, billi inti tħobb il-proxmu tiegħek. Le. Għall-inqas Alla ma wieħedx bħalma jgħalmu falsament tal-prosperity gospel, tal-River of Love f'pajjiżna u jgħidu li jekk inti trid tista' tikklejmja mingħand Alla suċċess materjali, suċċess fil-business, suċċess finanzjarju, le. Alla kapaċi jagħmel lill-uliedu xi wħud sinjuri u xi wħud inqas sinjuri u xi wħud ukoll foqra. Però ma tagħna ebda wieda. Fidi tagħmel mħabba eżerċithom m'għandek ebda garanzija ta' suċċess kif id-dinja maqluba tpenġieħ is-suċċess. U ftakru id-dinja maqluba. Għalihom is-suċċess huwa li tkun ekonomikament indipendenti. Illi inti ma jkollok bżonn ħadd. Il-fema tagħna bħala Kristjani hija li aħna għandna bżonn li xulxin. Mill-ewwel jum tal-konverżjoni tagħna għandna bżonn li xulxin. Ma nistgħux ngħaddu mingħajr xulxin. Membri f'ġisem wieħed, Kristu għar-ras tagħna. Kemm differenti vera mill-fema tagħna mid-dinja maqluba. Allura għandna bżonn il-paċenzja ma' dawn it-tlieta eżerċithom sa-tmiem fidi tama mħabba. Imma jgħid li imitaw il-dawk il-permezz tal-fid u l-paċenzja għalfejn iżid dik il-kelma speċjali makrothumija. Illi tkun kapaċi tissapporti fit-tul dik li tfisser ta' makrothumija, tissapporti fit-tul, anke tbati fit-tul. Fit-tul kemm? Sal-aħħar nifs ta' ħajtek, jekk jogħġbok. Sal-aħħar nifs ta' ħajtek. L-awtur aktar tard jgħidilna illi aħna il-koll għandna bżonn is-sabar jew il-paċenzja. Il għaliex meta tgħix bħala Kristjan m'għandek ebda ilieħ gwadan materjali. Qegħdin ngħixu fost nies ta' mentalità maqluba ma jifhmux bħalna u gwaj għalina jekk nadottaw il-mentalità maqluba tagħhom. Għax tibqa' jew nagħnu fil-fidi
tibqa' ineffettiv, tibqa' dixxiplu illi għandek bżonn il-ħalib. Ma tkunx kapaċi tissaħħaħ bil-laħam bikel solidu. U allura din hija il-modi għal-aħwa għas-suċċess tagħna. Suċċess spiritwali illi nissaħħu kemm jista' jkun mingħajr ma ngħejjew fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba tagħna lejn xulxin. Amen.